Mill-Ħamis, 4,400 anzjanu anzjana li jgħixu f-37 dar residenzjali madwar il-pajjiż se jibdew jitlaqmu kontra l-coronavirus. Eventualment se jitlaqmu wkoll mal-elfejn impjegat f'dawn id-djar li jinkludu dawk privati u tal-Knisja. Għall-ewwel se jitqasmu 70 vaċċin kuljum, imma ħsibu li wara l-ewwel 3 ġimgħat jibdew jingħataw 130 tilqima kuljum. Il-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità, Renzo De Gabriele, qal li minkejja li sa issa ma jidhirx li hemm effetti wara t-tilqim, dan se jsir b'mod gradwali f'każ li xi wħud iħossuhom xi ftit ma jifilħux wara li jitlaqmu. Allura aħna nevitaw kemm jista' jkun li jkun hemm dar sieħa li l-istaff pereżempju jimrat fl-istess ħin, allura ntimbagħad ikollu problema ta' manpower. Allura inħallu ftit ġranet bejn tilqima oħra f'kull dar. U hekk inti tevita li kollok din l-issju. Is-Sur De Gabriele spjega li bħalma qed isir fir-Residenza San Vinċenz de Paul, il-proċess għad ħejja tat-tilqim se jsir fid-djar rispettivi. Il-fjala ħad tiġi rikonstituti ġod-dar minn nies li ġew mħarġa apposta. Nurses kif ukoll MSSers minnaħa tal-awtorità tal-standards biex isir il-constitution hemmhekk u mbagħad jingħataw dawk is-70 doża dakinhar ġo dik id-dar partikolari li tkun ġiet magħżula skont xedjul li d-djar tal-anzjani kollha se jirċievu fil-ġranet li ġejjin. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal li ħsibu li sal-aħħar ta' Marzu l-ewwel doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19 tkun ingħatat lill-anzjani kollha fid-djar residenzjali f'pajjiżna. Għal dawk il-djar privati dak imbagħad hemm l-awtorità tal-standards li wkoll taqa' taħt ir-responsabilità tiegħi illi nibdew ukoll it-tilqim fihom għall-anzjani u anke għall-istaff. Eventwalment imbagħad bħalma diġà ħabbar il-Ministeru tas-Saħħa sa nkunu qegħdin nibdew ukoll it-tilqim tal-anzjani ta' dawk li għandhom iktar minn 85 sena.